Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Illum! Ara xi tfaċċa ma' ġembi? Kont se ngħidilkom li llum ġejt sal-bajja ndur naqra l-hawn u l-hemm. Dan li tfaċċa ma' ġembi tafu x'inhu? Din hija l-qoxra ta' kreatura li tgħix fl-ilma. Qoxra hija bħal dar ibsa u b'saħħitha li ċerti annimali jagħmlu biex jipproteġu il-ġisem artab tagħhom. Mela, x'tib ta' kreatura tgħix f'din il-qoxra? Forsi xi ħuta? Jew xi granċ? Jew forsi xi bebbuxu? Hemm ħafna forhom u kuluri differenti bħalhom dawn, Ara. Eżempju, din il-qoxra innuklata. Din il-qoxra hija tal-bebbuxu tal-baħar. U din ngħidula arzella, tkun qoxra li tinfetaħ u tingħalaq. Bl-Ingliż ngħidulhom clams. Kemm huma sbieħux. Wara l-iskola, il-ħbieb niżlu ftit saħdejn il-baħar. Tetu qed jipprova jibni l-akbar kastell tar-ramel li qatt sar. Imma tidħol mewġa u tiġbidlu biċċa mill-kastell. Ħeq, m'hemmx tagħmel. Tetu jerġa' jibda jħaffer biex jibni kastell ieħor. Imma waqt li qed iħaffer, jisib xi ħaġa qiebsa. Hemm x'sibt Tetu? Din qoxra sabiħa tal-bebbux tal-baħar. Tetu jorija lil baba. Baba qed tispjegalu li dik il-qoxra darba kienet id-dar ta' bebbuxu żgħir. Il-bebbux iġor din id-dar fuqu kull fejn imur biex jipproteġi lilu nnifsu. U meta jikber wisq, jitlaq minn dik id-dar u jfittex dar oħra, akbar. Ara xi tfaċċa issa? Tfaċċa granġ żgħir ħireġ minn wara blata. Qed jimxi fil-ġenb, pass wara l-ieħor. Ara l-granġ kemmu ħelu qed ixejjer lil Zizi. Qoxra ta' bebbuxu. Bebbuxu tal-baħar. Arzella. L-arzella tinfetaħ u tingħalaq. Granċ. Il-fekruna jitgħix fil-baħar, jittorqod u tqum ġol ilma kuljum u ma tinkwetax li tixxarrab. U jekk titla' l-art tiġi tħoss il-bajt, jekk tagħmel ix-xita jkollix bżonn umbrella. Id-delfin huwa jgħix fil-baħar u jorqod u jqum ġol ilma kuljum u ma jinkwetax li jixxarrab. U jekk jitla' l-art tiġi tħoss il-bajt, jekk tagħmel ix-xita jkollu bżonn umbrella. Il-qarnita jitgħix fil-baħar, jittorqod u tqum ġol ilma kuljum u ma tinkwetax li tixxarrab. U jekk titla' l-art tiġi tħoss il-bajt, jekk tagħmel ix-xita jkollix bżonn umbrella. Zizi qiegħda f'post li tħobb ħafna, l-Akkwarju Nazzjonali ta' Malta. Qed tifli l-ħut differenti u tara x'kuluri għandhom. Tridu ngħinuha tfal. L-ewwel se nfittxu ħuta b'kulur blu.
intom qegħdin taraw ħuta bil-kulur blu? Emmi, dik il-ħuta ngħidula Blue Tang. Kemmi sabiħa u x'tassew. Ara dawn kemm huma sbieħ. Jgħidulhom koj. Kemm qed tieħu gost Zizi iddur u tara l-ħut differenti. Kemm qed nieħu gost niskopri affarijiet ġodda. Mela simgħu din. Tafu kemm ikollu saqajn il-granċ? Ħanara. Tix nodduhom flimkien. Tlaqna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 u 2 l-oħra fejnhom. Mhux 10 għadna li jkollu saqajn. Ara fejnhom 9, 10. Ta' qudiem ikollhom bħal dwiefer jew imqas kbir u l-granċ dawn jużahom qishom idejn. U tridu tkunu tafu sigriet ieħor fuq il-granċ. Il-granċ jimxi la ġemba. Ħanara Mr. Granċ. Imxi ftit lejn il-lemin. Proset. U issa imxi ftit lejn ix-xalluk. Dan tafu x'qed jagħmel il-granċ bħalissa. Dak qed ikellimni. Iva, għax il-granċijiet jitkellmu bejnietom billi faqqaw dawn qishom imqassijiet. U ħanejdilkom sigriet ieħor fuq il-granċ tal-aħħar issa, okej? Il-qoxra tal-granċ mhijiex sempliċement qoxra bħal tal-bebbuxu, imma dik hija l-iskeletru tiegħu. Jiġifieri l-granċ m'għandux qadam fuq ġewwa bħalna l-bnedmin, imma l-qadam tiegħu qegħdin fuq barra biex jipproteġuh. Wis interessanti u sabiħa d-dinja tal-baħar. Taqblu? Insomma, mhux taħt il-baħar biss, għax il-granċ huwa annimal li jista' jgħix kemm fl-ilma u anke fuq l-art. Intom ġieli rajtu wieħed meta mortu l-baħar. Narakom għall-avventura li jmiss. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan, għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ciao ciao. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ciao.